Li taħsel idejk il-frott jew il-ħaxix jew li żżomm l-indafa hija xi ħaġa li għandek tagħmel dejjem u mhux biss minħabba l-coronavirus għax il-Mart iġib il-Mart. Din kienet l-unika konsolazzjoni li segretarju parlamentari Silvio Parnis ta' lil semmieħ anzjan li waqt xandira fuq ir-radju qasam miegħu l-inkwiet tal-kontijiet li se jirċievi wara dawn ix-xhur li ilhom id-dar skont id-direttivi tal-awtoritajiet tas-saħħa. Nitolbok tidħol għalina għax se jġennuna sa bil-kontijiet. Taħsel idejk, mhux għax il-COVID-19, dak huma dejjem li trid tagħmilhom, jiġifieri taħsel idejk. Taħsel il-frott, taħsel il-ħaxix. Jiġifieri iżżomm l-indaf hija dejjem għaliex jekk ma naħslux idejna il-mart iġib il-mart. L-anzjan insista li ħafna diġà mhux jaqblu mal-kontijiet li qed jintbagħtu, iżda appena dan is-semmieħ lesta l-intervent tiegħu, Silvio Parnis ipprova jkompli jikkonsla lin-nies billi qatt jirrepeti l-messaġġ politiku tal-Partit Laburista. Lil dan is-sinjur nifhmux qiegħed jgħid imma kif jafuha minn dan l-aħħar 6 snin il-kontijiet tad-dawl u l-ilma raħsu. Dan il-kumment iżda wassal għal reazzjoni ta' anzjan ieħor li qabel ma semmih ieħor bl-istess tħassib dwar il-kontijiet tal-enerġija. Fil-fatt huwa staqsa li segretarju parlamentari jekk hemmx għajnuna għall-anzjani. Dan fil-waqt li spjega li fl-aħħar snin huwa franka biss 20 euro mill-kont tad-dawl u l-ilma. Bl-anzjani sfida l Silvio Parnis biex jiltaqgħu u jurrieħ l-irċevuti. Nsalmilkom naqbel mas-senjur ta' qabel din li l-kontijiet tad-dawl u l-ilma d-dawl. Aħna żewġ anzjani. U konna niltaqgħu fl-għaxija, fis-sabba ta' fl-għaxija. Ma nużaw xejn. Għalina allura l-anzjani m'hemm xejn. U mhux billi semma 7 snin ilu jien kull ma frankajt mill-kont tad-dawl u l-ilma 20 euros jiġifieri ta' entrebħet elezzjoni fuq id-dawl u l-ilma 20 euros. Ejja jara l-irċevuti u jarhom. Iżda wara din iċ-ċanfira u dawwar id-diska u qal li ma jistax jidħol fil-kontroversja dwar kif intrebħet l-elezzjoni bil-preżentatur jipprova jagħti palata lis-segretarju parlamentari. Da mhux ma nistax nidħol fil-kontroversja kif intrebħet l-elezzjoni. U fil-waqt li tħassib tan-nies qiegħed ikompli jikber, il-Partit Nazzjonalista min-naħa tiegħu qiegħed iżid il-pressjoni fuq il-Gvern biex il-kontijiet verament jirriflettu il-prezz internazzjonali tal-gass.